Nhar is-Sibt il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ppreżenta rapport li jixxed li l-beħ ta' 3 sptarijiet tal-Maltin u d-deals ta' Vitals u Steward ma kienu xejn ngħajr pjan biex Konrad Mizzi u sħabu jxaħmu bwiethom u biex jinsterqu l-assi tal-poplu. U issa fis-seduta tal-Parlament tal-4 wara nofsinhar, Adrian Delija staqsa li deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li ma' ministeru huwa responsabbli għal flus li ħerġin għal dawn il-kuntratti dubjużi. Fuq l-istess suġġett u ċoe fuq in-nefqa li l-Gvern qed jagħmel u ċoe il-ħlas ta' 40 miljun fis-sena jew iktar skont li ma sena tinħarsu lejha fit-3-4 snin li għaddew, jekk min-naħa tal-Ministeru tas-Saħħa dak l-ammont ta' flus għandux il-kontroll u fuqu jew inkella u xed jiddeċiedi il-Ministeru ieħor kif jonfoq dak il-flus. Filwaqt li Adrian Delija ma natax tweġiba għal din il-mistoqsija, il-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield beda jipprova jwaqqaf lill-kap tal-Oppożizzjoni milli jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu. Ħobba Chelsea, hawnhekk ma tiddettalix inti ta' Oliver Glenn Bedingfield, ħodd bil-qedek jogħġbok. Hawnhekk narajjien. Adrian Delija mbagħad staqsa jekk il-Gvern kienx se jagħmel stqarrija ministerjali dwar dawn il-flejjes. Jekk hawn xi ħadd fil-mankanza tal-Prim Ministru illi għal darb'oħra mhuwiex f'din is-sede fil-ħin tal-istqarrijiet ministerjali illi għandu xi stqarrija ministerjali x'jagħmel fir-rigward tal-istess nefqa kapitali ta' 180 miljun euro illi qed iħallsu il-poplu Malti. Stqarrijiet ministerjali mawx nimxu għal hekk jogħġbok. Nimxu għal lajt li miss. Imma l-Gvern ma ħejja l-ebda stqarrija dwar dan ir-rapport kontroversjali.